L-eks segretarju ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb jerġa' jiftaħ attakk malizzjuż ieħor fil-konfront tal-Arċisqof Monsinjur Charles J. Scicluna għax maċċettax li l-kap tal-Knisja f'Malta jgħid tiegħu kontra karru meqjus minn ħafna bħala malafamanti. Zarb magħruf sewa relazzjoni qrib il-Partit u l-Gvern Laburista appella lill-Arċisqof biex imur il-kummedja għaskontu il-kap tal-Knisja f'Malta irid idaħħaq. Dan għax Monsinjur Scicluna ingħaqad mal-kundanna ta' oħrajn meta karru tal-Karnival kien se jabbina lill-Knisja mal-pedofilija u ċirkostanzi oħrajn. Fost l-oħrajn, l-idea tal-karru ġibtet il-kundanna wkoll ta' għadd ta' persuni LGBTI li qalu li kienu se jżefnuhom f'kontroversja mhux bżonn juża u li ma kienet se tgħin lil ħadd. Anzi, tennew li tagħmel il-ħsara għax iżżeblahom. Minnaħa tiegħu fuq ir-Radju 103 l-Arċisqof qal li dan il-karru ma kienx floku għax li tassoċja lill-Arċisqof mal-abbuż ta' tfal mhux satira iżda tifi ta' tajn. U b'ton sarkastiku staqsa jekk f'dan il-Karnival u se jkun hemm xi satira relatata ma' każijiet li ħarġu fil-beraħ fl-aħħar ġimgħat. Tassoċja l-Arċisqof mal-abbuż ta' tfal ma naħsibx li hija satira imma sempliċement tfin tat-tajn. Jiena naħseb li wieħed irid tfih tat-tajn, jiena naħseb irid wieħed jiddistingwi meta l-arti ma tibqax espressjoni tas-satira imma ssir sempliċement mezz kif inti titfa' t-tajn. Inkun kurjuż nara jekk hemmx jekk hemm xi karrijiet sponsorizzati minn xi arloġġi speċifiċi jew nkella brands partikolari ta' mbit. Fix-xhur li għaddew, il-Papa Franġisku bat lil Monsinjur Scicluna għal missjoni fiċ-Ċili biex jinvestiga allegati każi ta' abbużi sesswali minn membru tal-kleru ta' hemm bir-rapport li ħejja l-Arċisqof Malti mar direttament ant il-Papa. Dan fil-waqt li fis-snin qabel ma laħaq kap tal-Knisja f'Malta u kien meqjus bħala lit il-leminija tal-papiet fil-ġlida kontra l-pedofilija kif ukoll il-bniedem ewlieni fil-Vatikan li jaħdem b'tolleranza zero kontra din il-pjaga. Iżda minkejja dan kollu l-eks segretarju ġenerali tal-General Workers Union baqa' jiftaħ il-kanuni kontra Monsinjur Scicluna u l-ħidma sewja li jagħmel. F'dan l-istadju ħafna qed jistaqsu jekk il-General Workers Union hijiex se tikkundanna jew tiddisassoċja ruħha minn kliem u emil l-eks uffiċjali tagħha.